Fid-dinja ħadd ma jgħix waħdu u għalhekk għandna ninaqdu flimkien f'solidarjetà biex ikollna soċjetà aħjar milli sibna. Dan kien id-diskors tas-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva Franco Merċieqa waqt diskors fir-residenza ta' St. Vincent de Paul. Merċieqa tenna li l-Gvern ġdid se jniedi aġenda serja għall-anzjanità attiva u solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet kif inħtieġa biex ikollna soċjetà ġusta għal kull età. Persuni b'diżabilità u anzjani attivi naqdu flimkien biex itellaw attività għal residenti. L-istudenti ta' Guardian Angel School immexxija mill-allima tagħhom Mary Rose Aksisa kif ukoll membri miċ-ċentru tal-adulti ta' Ħalfar żifnu għall-okkażjoni. Il-komiku Joey Dulli u Martu Veronika ferħu l-udjenza bil-preżenza tagħhom. Iż-żeffina ta' Alison White kif ukoll kor mill-Olanda ħadu sehem ukoll f'din l-attività. Is-sitwazzjoni tal-lum hija li aktar ħaddiema li qed jikbru fl-età se jkunu pensjonanti u persuni imdaħla fi żmien il-qudiem. Għalhekk forom ġodda ta' solidarjetà għandhom ikunu żviluppati bejn il-ġenerazzjonijiet mibnija fuq għajnuna reċiproka u trasferiment ta' kompetenzi u esperjenzi.